Ħannurikom riċetta li biex tagħmilha iddum inqas minn kemm iddum fil-kju biex tixtri li kell-lest. Ħanagħmel insalata bit-tiġiġ b'5 ingredienti li nsibu regolari fil-ċina. Mela 5 ingredienti huma daw: sidar tat-tiġiġ, il-faqqieħ u l-bżar kolorit, l-insalata u wkoll ġobon parmiġġan. Ħanibda billi naqbad is-sidar tat-tiġiġa u naqsama fi flili iktar irqaq. Ħalli ssirli iktar malajr. Għandi taġen sħun għaddej fuq in-nar, ftit żejt, bżar u melħ, u ħanxawwat is-sidar tat-tiġiġ. Għandi taġen ieħor għaddej jibda jisħon. Ħansajjer ukoll l-ħxejjex għal miegħu. Faqqieħ ukoll il-bżar u żgħid bżar żgħir. Ħanneħħilu żerrija u naqsmu f'erba'. Bżar il-melħ intuhom miż-żewġ naħat. Tom aħjar. Sadattant fit-taġen qatt m'għandi xejn. Ftit żejt żgħira u nsajru il-faqqieħ u l-bżar. Bżar u melħ miegħu wkoll. La darba tiġi sar, ħanamlu fuq chopping board u b'sikkina ħanqattaw il-qiegħ. Għandi l-insalata lesta, magħha ħanżid il-bżar, ħanżid it-tiġiġ, issa nħalli ftit biex nagħmlu fil-witt u wkoll il-ġobon parmiġġan. Ħanħawwad kollox u les biex niekol fi ftit ħin. X'kemm tikkalkula li ddum tistenna fi kju biex tixtri? Min takeaway? Skont kemm ikun hemm nies huma dejjem għandek dawk it-30 minutes. Ejja ngħidu tagħmel 10 minuti fil-kju. Nagħmlu anke ġieli kwarta? Kwarta. Mela, duq daqsxejn da. Jinti hemm bnejn u hekk? ħafna. Tajjeb. Dak li ħadli 5 minuti biss biex għamiltu. X'taħseb sinjur? Għadha tiekol ifhimni. Tajjeb ħafna. Hemmhekk jiena użajt 5 ingredienti, però l-iktar ħaġa importanti, taf kemm ħadli ħin dak il-platt? 5 minuti. Ġifieri fil-verità nissu niklu bnin, bi ftit flus, tajjeb, u 15